Ftit għawek forsi le. George jgħid li jiva vera. Għallih il-George. Mela, xini dik il-one thing li nistaw namlu mill-lum. Il-lod fajtilek bl-Inglis. U naqra. Fajtilek bl-Inglis, ħalli tiġeżat bħal tal-istazzjon. U fil-fat teħe, emmu number one. Fil-fat, Alfred, ħafna nis jaħsbu li jridu jibdlu kollox f'ħajjithom biex jagħmlu l-progress. Mela jekk illum ma niċċaqlax, nikolli jiftilli, nixrob li jiftilli, meta jkolli aptit, nixrob l-ilma meta l-ele, irrid nibdel kollox f'salt, inkella mhux se nirqa'. Però fil-verità ma taħdimx hekk. Irridu nifukaw fuq oġġett wieħed fil-ġimgħa pereżempju, jew oġġett wieħed kuljum. Mela ejja ngħidu illi ħanġib eżempju bik Alfred jekk ma jimpurtax, ejja ngħidu li inti ma tantx tixrob ilma. Tajt, illum ħanibda l-oġġett wieħed, illum ħanżid l-ilma. Tajjeb? Mela dak diġà. Ejja ħaġa waħda hemm oħra, rajtu kemm joħroġ ġejt minn din is-slot prosit mill-ewwel. Jekk inti mqar tiffoka li din il-ġimgħa iż-żejt kemm tixrob ilma, diġà għamilt pass kbir il qudiem. Imbagħad ngħidu l-ġimgħa d-dieħla ħaniftehom ma' George u ħammur nimxi l-belt pereżempju. U dik insomma. Tista' tmur il-lejla pereżempju? Tista' tmur il-lejla fimni għamel naqra samblok għax is-sħana diġà bdiet. Mhux wara s-sitta l-aħjar. Wara s-sitta ideali għajdu. Issa, allura jekk intom żommejtuha għal dik il-ġimgħa, tajjeb, u mbagħad biż-żmien qisha tandrajtu għal bqajtu tagħmluha, dik il-ħaġa waħda illi għamiltu l-ġimgħa d-dieħla ara fit-tul ta' żmien kemm ħadħalli differenza. Għaliex? Għax qed ngħidu jiena drajt l-ilma l-ewwel ġimgħa. It-tieni ġimgħa drajt nagħmel il-mixja. It-tielet ġimgħa ngħid pereżempju isma' ħanaqta għal mod tal-kelma dak il-vizzju li għandi illi naqbad niekol pereżempju quddiem it-television ma naqafx. Ngħid pereżempju quddiem it-television ħa nagħmel regola illi ma nieħux miegħi jikel. Imma nieħu pereżempju ħdejja ilma, nieħu pereżempju xi ftit nazz ħalli noqgħod innaqqar naqra l-ewsfruk ma naqar iċ-ċikkulata, nieħu pereżempju chewing gum ħalli qisu bin-nervi li jkolli nkun rid noqgħod nomod fiċ-chewing gum. Qisek allura qbad it-tielet drawwa. Issa immaġina Alfred kieku din il-ħaġa, kieku dik l-oġġett wieħed li qed tiffoka fuqu dik il-ġimgħa tibqa' ġa magħhom flimkien, ara fit-tul ta' żmien x'differenzi ħanamlu. Mela mhux vera illi inti trid tibdel kollox f'salt, anzi sabu li iktar ma tipprova taqleb id-dinja f'salt, iktar ħajkollok frakass. Għax int ħatejtina mhux imdorrija hekk, mhux qed inlaħħaq xi stress, ma nista' nagħmel xejn, xi dwejja bub, kemm kont komda qabel. Ma nerġgħu nispiċċaw back to square one. U dak huwa li jagħmlu ħafna nies meta jaraw il-progress tagħhom bħala dieta, jgħidulek jiena qiegħda bid-dieta. Ġifieri anke meta jgħidulek Alfred tajt, ġifieri di beħsiebha l-mod tal-kelma tagħmel sitt ġimgħat. Kollox preċis imbagħad teġa' tmur għall-ħajja l-antika, wara t-tix tat-tifla pereżempju, jew wara li għandha l-praċett jew wara l-griżma. Le, aħna du narawha bħala sistema. Illi meta inti bdejt tibdel oġġett, grazzi għal dawk il-bidliet flimkien fit-tul ta' żmien ħajħallulek ir-riżultati. Insew il-kelma dieta, iktar iffukaw fuq jiena kif nixtieq li nħossni, li nider u li naġixxi. Laħa nħossni sew, laħa nider sew u laqqas ħa naġixxi sew jekk jiena nipprova nibdel kollox f'salt. Dik importanti ħafna. Mela jiġifieri kollox bil-mod qed tibdel. Jekk ħad tiffuka fuq oġġett, ħatkun ħafna inqas ta' stress il-ħaġa. Għax inti ma rridx tibdel kollox hemmi fil-fatara. A little progress each day adds up to big results. Tajjeb, jiġifieri jekk aħna nsemmu sempliċiment plejer tal-futbol issa li ġej il-World Cup Alfred. Da ma twelidx tifel jilab il-futbol mill-ewwel, min jgħidlek Pele jekk twilet jilab il-futbol. Ta' 17. Twilet jimxi l-ewwel. Mhux hekk. Imbagħad final kontra l-Iżvezja, skorja 2 jew 3. Qed tara? Kellu 17. Ma naqalax l-istorja. Insomma, jiġifieri dan tgħallem imma l-ewwel jimxi. Debutta fis-semifinali kontra Franza, Sersbal. U mbagħad fil-finali kontra l-Iżvezja rebħu l-Brażil 3-1. U skorja 2 jew 3. Ejja Pele x'għamel beda jimxi? Biżmien beda jiġġogja. Idħol Google. Għamel Pele, id-debut ta' Pele fit-tazza tad-dinja u jgħidlek ħanara inix korrett. Ruxit. Ċekkja l-memorja. Ċekkja l-memorja. Issa, iċċekkja wkoll dil-kod. Franza, Brażil, semifinal. U ħanejdlek tiċċekkja wkoll dil-kod. Battela final mal-Iżvezja u skorja 2. Mhux jekk. Le, ħallina l-memorja, issa l-quote. Issa naraw il-quote. Ruxit. Għax inti għad, pass. Moħħi kien fuq Pele. Issa ħajġi fuq hekk. Għadha tibra fajn l-aħħar. Mela, u dil-quote li kien ġaħ għad-direttur.
Erġa' teħil. Illi bażikament qed tgħidlek illi jisma' iddeċiedi. Let today be the day you give up who you've been for who you can become. Naqsek, mela hawn nies Alfred, u din hija xi ħaġa ġifieri mad-dinja kollha ta' mhux Malta biss. Illi u le għax jiena dejjem naqa' u le taf kemm il-darba provajt qabel qatt ma rnexxieli, għajt jiena illum. Spiċċat dik il-persuna l-antika, millum il-qudiem b'dik il-bidla waħda kbira li ħankun qed nagħmel fil-ġimgħa, tajjeb mela bidla waħda għal-ġimgħa sħiħa. Permezz saħħa jiena ħanġi dik il-persuna ġdida. Jekk nistgħu naraw l-aħħar żewġ ritratti wkoll, jekk jogħġbu d-direttura x'pruvajt naqqadhom anka magħha. Mela, if you do what you have always done, you'll get what you have always gotten. Dak xi ġifieri. Mela dak ifisser Alfred, illi jekk aħna ħanibqgħu nagħmlu l-istess affarijiet li għamilna qabel, ma nistgħux nippretendu li r-riżultat ħajġi differenti. Dan min jgħidlek pereżempju provajt riċetta jien naf ħansemmi kejk, ħanaqbdu mal-kejk, u ġieni maħruq. Erġgħet provajtu u reġa' ħaraqli. Isma', jekk inti ma biddilx kemm pereżempju dewwimtu fuq in-nar, jew ma biddilx it-temperatura, l-istess riżultat ħajkollok. Mela darb'oħra bdel it-temperatura jew bdel kemm iddewmu fil-forn. L-istess ħaġa fejn jidħol aħna jekk irridu nixxejpjaw, jekk irridu nirqaqu, jekk irridu nidru aħjar. Illi jekk int ħadibqa' tagħmel li kont qed tagħmel sena wara sena hemm min jgħidlek tlajt 5 kilos, nżilt 5 kilos, tlajt 5 kilos, nżilt 5 kilos. Inti ħadibqa' ġib l-istess riżultati jekk mhux għar, jekk l-affarijiet mhumiex se jinbidlu. Għax fil-fatt il-progress grazzi d-direttur hemmhekk ħajsir bħal pjanta semmejna l-Pele aħna, semmejna bniedem li telaq l-ewwel jimxi, mbagħad jiġġoggja, mbagħad jilgħab il-futbol u mbagħad spiċċa rebaħ il-World Cup. Fl-istess bħal pjanta, tibda mix-xejn dejjem tikber tikber tikber. Biżmien jiġu r-riżultati u mbagħad il-ballun ikun f'saqajna, la tkellimna fuq il-futbol Alfred, niddeċidu aħna nerġgħu x'immorru għal ħajja antika jew le. Imma jekk il-pedamenti jkun sod għax il-bidliet għamilthom bil-mod u għamilthom fit-tul ta' żmien, normalment dawk ir-riżultati jekk il-bambin irid inżommuhom. Grazzi ħafna Matteus Gresso min ixtieq jagħmlu xi domanda partikolari għandu iċempel l-uffiċċju Kalamita 2182092. L-importanti qatt ma tagħmlu dieta waħedkom u bl-amment. Mela, Pele sibna xi ħaġa? Iva? Ta' 15 beda man-Nazzjonal, imma id-debut tiegħu ma' Santos. Le, ma jiena tlek id-debut tiegħu fit-tazza tad-dinja. Mhux meta beda. Id-debut tiegħu fit-tazza tad-dinja kien ta' 17-il sena kontra Franza. I am correct or no?